Fuq stedina tal-Kunsill Lokali f'ta' Kerċem u l-Kumitat Amministrattiv ta' Santa Lucia Għawdex, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija żar din il-lokalità popolazzjoni ta' 1700 persuna. Matul iż-żjara l-kap tal-Oppożizzjoni innota tħassib tal-Kunsill Lokali immexxi mis-Sindku Nazzjonalista Mario Zoppardi dwar l-ammont eżaġerat ta' trakkijiet li għaddu mill-qalba ta' Kerċem u Santa Lucia minħabba qatt ta' komplessi fil-konfini tal-lokalità. Dinja xi ħaġa illi ilha tippreokupahom, ilhom jitħattu, ilhom jippruvaw iwasslu l-ilment tant il-Gvern ċentrali, imma s'issa għadu ma ġara xejn. Sfortunatament tul l-aħħar xhur jew ftit iktar il-problema mhux tal-li naqset jew ġiet immitigata imma żdiedet bil-bosta, din mhijiex aċċettabbli u l-Gvern irrid jirreaġixxi. Aħna qegħdin hawn biex nuru l-appoġġ tagħna. Għal dan il-għan il-Kunsill qed jappella għal toroq alternattivi bil-Gvern s'issadu qed ikaxkar saqajh milli jibda l-proġett. Dan għad-detriment ta' residenti tal-lokalità li tinkludi fiha l-akbar medda ta' art mill-lokalitajiet Għawċin kollha. Iż-żjara tal-kap tal-Oppożizzjoni f'ta' Kerċem saret ukoll fil-kuntest tal-impenn li Adrian Delija irid imexxi lill-Partit Nazzjonalista fih. Kif spjega f'laqgħa politika li format parti mill-Kunsill Ġenerali tax-xahar li għadda, Għawdex kien u jibqa' f'qalb il-Partit Nazzjonalista. Dan jidher fiċ-ċar mill-lat ta' proġetti li saru minn gvernijiet nazzjonalisti wieħed wara l-ieħor li bidlu għall-aħjar wiċċ il-gżira ta' tletolijiet. Adrian Delija tenna l-impenn li taħt it-tmexxija tiegħu il-Partit Nazzjonalista ikompli jara li dan l-iżvilupp jitjieb b'risq l-Għawċin kollha. F'ta' Kerċem il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat ukoll mill-koordinatur tal-Kunsilli Lokali Charles Bonello.